Il-komunità ta' Ħal-Qormi tinsab maħsuda bit-traċedja li seħħet is-Sibt, traċedja li fiha telef ħajtu Elia Muscat, missier ta' 76 sena. L-inċident seħħ l-ħabta tal-5:30 ta' filgħaxija fi proprjetà privata fiż-żona magħrufa bħala ta' Farsina. Il-missier u ibnu Matthew kienu qed jagħmlu xi xogħol meta għal xi raġuni sfronda parti minn ħajt li jagħti għal garaxx bir-riżultati li ġie fuqhom. Immedjatament marru fil-post kemm il-pulizija flimkien ma' membri mid-Dipartiment tal-Protezzjoni Ċivili u tim mediku mill-Isptar Mater Dei illi assista. Elia Muscat sfortunatament kien iċċertifikat mejjed fuq il-post. Min-naħa l-oħra t-tifel tiegħu illi għandu 41 sena sofra feriti gravi bir-raġel għadu taħt osservazzjoni fl-isptar fejn qed jingħata assistenza medika għal ġrieħi illi sofra. Dan apparti li ġie wkoll ikkurat għax-xokk li huwa sofra wara dan il-każ traġiku. Intant l-Awtorità tal-Bini u l-Kostruzzjoni, il-BCA u l-Awtorità għas-Saħħa u s-Sigurtà fuq il-post tax-xogħol l-OHSA qed jinvestigaw dan l-inċident. Fi stqarrija pubblikata wara dan l-inċident huma qalu li ma kien hemm ebda xogħol approvat jew li ngħata clearance la mill-BCA u lanqas mill-OHSA. Dwar il-każ infetħet inkjesta maġisterjali mill-Maġistrat Filip Galja Farrugia u l-investigazzjonijiet għadhom għaddejjin. Intant kienu bosta li selmu l-memorja ta' Elia Muscat fost l-oħrajn anki ħafna qriema li kienu ilhom jafuh għal żmien twil. F'kumenti fuq il-medja soċjali jiġdu wkoll kif Muscat kien persuna preżenti fil-komunità u li kienu wkoll jgħin lil bosta li kien jaf. Deskritt bħala raġel b'qalb tad-deb, telfa għal dawk kollha li kienu jafuh wara li fl-ewwel tmiem tal-ġimgħa tas-sena kellu ħajtu maħtufa b'teba ta' għajn.